جبارتنا فليمكن مولاي كلمتك مقدسة فالبوحدة لنا بالجسم تبنك هاي فين ملي محبة فين ميلادا امتى مريت مولاي امين تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Marija għat-Tard. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, bl-ilma tal-Magħmudija inti tajt ħajja ġdida lil dawk li jemmnu fik. Żomm taħt il-ħarsien tiegħek lil dawk li twildu mill-ġdid fi Kristu biex joħorġu rebbieħa fuq kull ħażen u jibqgħu fidili fil-grazzja u l-barka tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-Knisja kienet fi slim fil-Ludija u l-Galileja u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-quddiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied flat bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Ġara li Pietru huwa widur dawk li nħawi kollha niżel ukoll għand il-qaddisin li kienu joqogħdu lidda. Hemmhekk sab raġel mifluġ jismu Enea li kien ilu 8 snin mixħud fis-sodda. Pietru qallu: Enea, Ġesu Kristu ifejkek, kum u ifrex is-sodda inti stess. U dak minnu fih kam. In-nies kollha li kienu joqogħdu fl-idda u f'Saron rawħ u daru lejn il-mulej. F'Ġaffa kien hemm waħda mid-dixxiepli jisimha Tabita, isem li jfisser għażiela. Kienet mara tagħmel ħafna opri ta' karità u emejjel tajba. Ħabat li f'dawk il-ġranet mardet u mietet, keffnuha u keduha fil-kamra ta' fuq. Billi l-idda tiġi qrib Ġaffa, id-dixxiepli meta semgħu li Pietru kien hemm, batulu żewġ tirġiel jitolbuh u jgħidulu: Iddumx ma tiġi sa'anna. Minnu fih Pietru kam u telak magħhom. Kif wasal tellawh fil-kamra ta' fuq u r-romol kollha daru miegħu jibku u juruh lill-biżi u l-imnatar li kienet għamlitilhom Tabita meta kienet għadha magħhom. Pietru bat il-kulħadd il-barra u niżel arkub teħ jitlob. Imbagħad dar lejn il-katavru u qal: Tabita, kum. Ifetħet għajnejja u malli rat il-Pietru qamet bil-keda. Pietru ta' idu u qajjima. Sejjaħ imbagħad il-qaddisin u r-romol u taqilhom ħajja. Ġaffa kollha saret taf b'dan u ħafna emnu fil-mulej. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr illa-Alla. Sam responsorjali ngħidu flimkien: x'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? X'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? X'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi? Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ flimkien: x'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi?
intem lil mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Għażiża f'għajnejn il-mulej hija l-mewt tal-ħbieb tiegħu flimkien. X'inrott il-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi? Iva mulej, jien kaddejtijek bin il-kaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi lilek nofri sagrifiċċju taratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ flimkien. X'inrott il-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi? Jekk ġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien ħafna dixxipli ta' Ġesu meta semgħuh jitkellem fuq il-ħobs tal-ħajja qalu: "Ibes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu." Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: "Dan il-kliem qiegħed ifixxilkom. Mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tila fejn kien qabel. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa għal xejn. Il-kliem li jien qedtilkom huwa spirtu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux." Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: "Kien għalhekk li jiena qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jiġi jagħtihx li jiġi." Minn dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telqu u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: "Tridux titilqu intom ukoll." Wieġbu xmum Pietru: "Mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna emminna u għarafna li inti il-qaddis ta' Alla." Il-kelma tal-mulej. Ir-risposta tagħna għal qari għal din il-kelma ta' Ġesu huma l-kelmiet tas-Salm. X'inrott lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Kemm hi sentenza li għandna nżommuha f'qalbna. Kemm drabi aħna stess ġejna hawnhekk nitolbu l-għajnuna l-interċessjoni ta' Omna Marija u l-Madonna resqet it-talba tagħna kif għamlet f'Kana quddiem bina Ġesu. Ma l-ikbar rigal iżjed li nistgħu nirċievu li jista' jkollna u propju il-qawwa tal-fidi tagħna f'Ġesu. Ġesu hawnhekk jagħmilha ċara man-nies, mad-dixxiepli. Huwa kien jaf li mhux kulħadd temmen fih. U għalhekk jistedinna u jgħidilna: "L-ispirtu u l-kelma tiegħi hija spirtu u ħajja." Il-kol kemm aħna rridu ngħixu. Mela ejjew nilqgħu din il-kelma li l-mulej ta' kuljum jagħtina. Il-Qudiesa nistgħu ngħidu li għandha żewġ imwejjed. Il-mejda tal-kelma minn fejn Kristu jitmana b'din il-kelma tal-ħajja u l-mejda tal-Ewkaristija meta Kristu nnifsu isir ħobs għalina. Dan hu l-akbar rigal. Ejjew nintebħu li l-ikbar rigal li nistgħu nirċievu, l-ikbar ġejt hija propju
li ngħixu l-Ewkaristija. Ġifieri dak li jiena nirċievi hawnhekk ngħixu x'in noħroġ il-barra mill-bieb tal-Knisja. Ngħix il-kelma ta' Ġesu li smajt, insir jiena wkoll ħobs maqsum għall-oħrajn. U għalhekk nistgħu nistqarru mas-salmista x'inrott lil mulej għal ġid kollu li jew għamel miegħi. Ħuti eżies ejjew nitolbu biex aħna li ntfinna ma' Kristu fil-Magħmudija inqumu miegħu bil-fidi fil-qawmien tiegħu dak li aħna stess qegħdin niċċelebraw f'din l-Ewkaristija. U għalhekk ngħidu bil-qawmien tiegħek mulej salvana. Nitolbu għal Papa Eljun 14 biex tul il-ministeru tiegħu ikompli jurina li jalla qatt ma jħalli weħida lill-Knisja tiegħu nitolbu. Nitolbu biex il-mulej jimla bil-barka tiegħu lil Papa Eljun 14 jorbtu dejjem aktar miegħu u jagħmel li s-servizz tiegħu iġib frott kotran nitolbu bil-qawmien tiegħek mulej salvana. Għal dawk nitolbu għal morda li jinsabu fl-isptarijiet tagħna biex fil-waqt li jġorru bil-fidi il-pejs ta' tbatija u tal-mart jarfu jintebħu bil-ġid li inti tagħmel magħhom tul ħajjithom kollha. Nitolbu. Għalina l-koll biex ma nilqgħux lil Kristu b'nofs kedda, imma nkunu kapaċi ninaqdu miegħu fehma sħiħa b'fidi ħajja nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna għatina li nilqgħu il-kelma ta' ibnek il-għażiż għax aħna nemmnu li l-kliem tiegħu huwa spirtu u ħajja u li għandu l-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatina l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru bil-glorja tiegħek, iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu huwa qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla qiegħda joffru lilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna
ma jiqafx jidħol għalina qudiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-stat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u jgħidu bla qiegħda għaddejs. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru l-ferħ għaw minn tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Iljun 14 mal-isqof tagħna Anton l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-La Marija, mal-arrus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'smewiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. X'inrott il-mulej għal-ġid kollu li jagħmel miegħi. Jew noqogħdu ftit momenti fiskiet. Nirringrazzjaw il-mulej għall-akbar ġid li tagħna permezz tal-Ewkaristija tagħna lilu innifsu.
Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-ħnina tiegħek fuq dawk li jint salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu il-ferħ tal-qawmien tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' lejju l-om ta'